Wara li l-Partit Nazzjonalista rċieva petizzjoni ffirmata minn 200 persuna mibgħuta lil Kristi De Bono, qalet li fil-kapaċità tagħha ta' President tal-Kunsill Ġenerali sabiex jissejjaħ Kunsill Ġenerali Straordinarju saru l-verifiki neċessarji biex immedjatament ikun jista' jinbeda il-proċess. Istqarret li Kunsill Ġenerali Straordinarju jista' jissejjaħ ukoll jekk ikun hemm talba bil-miktub ta' mhux inqas minn 150 membru tal-istess kunsill. Mill-verifiki joħroġ li sa dak il-ħin li waslet il-mozzjoni d-Dar Ċentrali, 84 minn 200 firma irriżultaw jew invalidi jew bisħubija tagħhom mhux aġġornata. Joħroġ ċar li 28 firmatorju ma kellhom l-ebda dritt li jiffirmaw bħala membri tal-Kunsill Ġenerali għaliex fil-fatt mhumiex membri tiegħu. Minn 200 firma li kienu preżentati hemm 23 firma li mhumiex validi għaliex huma ta' persuni li mhumiex membri tal-Kunsill Ġenerali u 5 firem li mhumiex validi għaliex il-persuni li ffirmaw kienu rrifjutaw jew ma ħallsux it-tessera kif mitlub minnhom u allura statorjament mhumiex membri tal-Kunsill Ġenerali. U joħroġ ukoll li 14 persuna minn dawk li ffirmaw l-aħħar ħarsu t-tessera kien fl-2017. 40 persuna minn dawk li ffirmaw l-aħħar ħarsu t-tessera kien fl-2018. Kien hemm każ fejn li semmu l-kunjom ta' persuna ma qablux mal-karta tal-identità. Għalhekk wara l-verifiki neċessarji li qegħdin skont artikola 31 tal-Istatut tal-Partit Nazzjonalista, Kristi De Bono ddiet din it-talba ta' dawn il-membri tal-Kunsill Ġenerali lill-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista biex jinbeda l-proċess biex jissejjaħ il-Kunsill Ġenerali u biex titfassal u tiġi approvata l-aġenda tiegħu.